jiġru l-emmula u tiġru warajhom. Frank, naf li dal-aħħar rajtu ftit films mhux ħażin, rajtu Sound of Music u x'rajtu iktar. U rajna ċiti ċiti bang bang. Julian, x'inhi l-istorja ta' ċiti ċiti bang bang? A flying car and a swimming car. A flying car and a driving car and a flying gun. Tixtiq ukollok flying car and eh? I'm with the car that transforms into a robot and car and sea. Wow, isma ħanejdilkom. Ċiti ċiti bang bang waħda mill-iktar scenes żbieħ hija meta jkunu qegħdin fil-kar u tibda ttir u jibdew kantaw. Narawha flimkien? No, no. Fejna r-remote? Yes, għaw r-remote. Tiegħek Julie, naħx ixlu jara Julie. Il-buttuna l-ħamra, ħalli narawha flimkien. Yes. Tlaqna, go! Tiftakar song Julian? I don't know it and died. Ta' fom kolla l-klim, inti Andrew. U għaj. Veru, mel-isma ħanajderkom xanamlu. Mela kif nġolura, issa ħammur għanna għara reklam. Kif nġolura, inkantawa kolla flimkien, tridu. Imma u jina u innannu namlu l-kom l-special effects fil-kas. Iva, iva. Tajjeb? Tridu. Miftemin? All right, miftemin. Aħna ħammur għara fazzera ta' reklam, issa dan it-tant kif tistaw taraw Angela għaddeja bit-trasformazzjoni taħħasa biex issir Purple Witch. Angela tinaqat maħna minna u nuftit jħor kif naslu l-ura u kolla ħna sejrin natukom il-performance grandjuża li tantinna nipreparaw dwara u ġvera ta' ċiti ċiti bang bang. Qabel ma nħallukom nfakkarkom malajr dwar il-kompetizzjoni li għandna d-dejja flimkien ma' Instagram jekk intom tiddeċidu li tiffollow jew il-profil tiegħi ta' Instagram tafsu follow meta tagħmlu hekk tkun qegħdin fiċ-ċans li terbħu Sunday Lunch Buffet għal tnej grazzi għal Hilton. Għalhekk ovvjament tistgħu titħlu issa tistgħu titħlu issa fuq Instagram u tafsu follow. Ħammorru għall-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura għandna ħafna affarijiet oħra preparati għalikom. Nilaqkom lura hawnhekk għall-prime time tal-lejla fil-fatt din il-ġimgħa ta' prime time hija ġimgħa speċjali ħafna lilna fil-fatt qed nospita mistiedna speċjali ħafna personalitajiet flimkien man-nepotijiet tagħhom illum Frank Vella flimkien man-nepotijiet Andrew u Julian high five. Andrew u Julian kienu excited ħafna u tajb li ngħidu wkoll li magħna għaw Angela, però kif tistgħu taraw Angela bħalissa dejja bnaqa trasformazzjoni għax qiegħda ssir Purple Witch għax meta ltqajna ma tfal u saqsejnihom naqra x'tixtieq issiru la tikbru xi ħadd qalilna train driver min jixtieq isir train driver. Xi ħadd qalilna pilot? Għalinna Andrew Pilot, però Angela kienet għaltinna li trid issir Purple Witch. Risposta kemm xejn mhux ta' soltu, però aħna ddeċidejna li wet ula hekk ix-xewqa tagħha. Iktar ma iktar kmieni qabel ma ħallejnikom bdejna naraw li bdejna naraw biċċa minn ċiti ġiti bang bang. Issa aħna preparajna performance grandjuża flimkien m'għandna għandu Frank u ma nepotijiet. Għandna wkoll il-props ara naqra ħansiru pilots. Ma trid tikxa' fajnejk għax inkella ma narawx il-kliem. Għanna u ftiti uħar ħajdu għonna diska, għanna u koll il-fireworks, Frank, daw fidejna għal-għonna. Mela. L-fireworks fidejna, tridu fireworks intom. All right, mela isma fl-ħar, eh? Issa. Fl-ħar rridu nġbdu l-string. Moħkom hemm, maestro, mużika jek joġbok. Five, six, seven, eight. Tiħwahda l-Andrew għandak tnejn inti. Music! Arra semmurru. Chitty bang bang, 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 oh pretty, chitty bang bang, we love you, hey, chitty bang bang, chitty bang bang, what we'll do? Yeah, far in motor car. Arat lana, five, six, seven, eight, go, hey. Isma Frank, aħjar neqpa għatturi, mill-li n-tafaw n-kantaw naħseb jena. Xtaħseb? L-iskala, taf xiamlu jkollom jal-qoħam ħabba fina. Jal-qoħam, bil-fireworks għajimna l-ilna li u koll ġver għame t-naqdet ma' nisma għat jajdu li li Angela tista t-naqdet ma'na u koll għax l-esta. Mela mużika senjura għalli t-naqdet ma'na Angela u koll, ejja ħdejn Angela. Wow! Wow!
Los Angeles, eh? Kem ġejt sabiħa bħala witch, eh? Purple witch, oġbok il-kostjum. Tajjeb, mela raħan umlek minn hawnhekk jiena, ħalli tpoġġi f'postok. Prosa ħafna. Frank, sissa rajna n-nepotiet, tkellimna dwar tliet nepotiet, kemm għandek tfal inti? Tnejn, ġiex tibniet. Tnejn? Dajan, il-kbira u Alexia. Iġbiri, Julian u Andrew jiġu tfal ta'. Julian u Andrew ta' Dajan. U Angela ta'. Ta' Alex, sorry, ħawwaħtu. Bil-maqlub. Bil-maqlub. Bil-maqlub, bil-maqlub. Frank, grazzi ħafna tal-li ġejt tinaqat miegħi l-lejla. Julian, Andrew, Angela, grazzi ħafna tal-li kontu miegħi. Happy Christmas, għalikom għandna One for All gift voucher biex tistgħu żgur tixtru rigal li tixtiequ intom għax jissarraf fil-fuq minn 650 shops. Da' għalik, Angela, tista' tieħdu. Ukoll, Frank, għalik għanna ftit rigalizzar ukoll, fil-fatt, grazzi għal Berok, għalik għanna numru ta' vitamini. Berok, sabiex dejjem taffront għal-ġurnata tiegħek bl-aktar mod enerġetiku u bl-akbar konċentrazzjoni. Kif ukoll, grazzi għal Fjord di Vita Cheese Slices, għalik għanna selezzjoni sabiħa ta' Cheese Slices, grazzi għal Fjord di Vita. Grazzi ukoll għal Armor Hall, għalik għanna numru ta' prodotti sabiex tuħsib il-kura tal-karozza tiegħek u fl-aħħar iżda mhux linqas sabiex tirrilassa, grazzi għal Kivispa. Għalik għanna numru ta' trattamenti sabiex tmurdi l-ispat irrilassa ftit u siftitin għalik innifsek. Thank you. Tajjeb li ngħidu wkoll li grazzi għal Wensleydale Christmas Cheeses hawnhekk għandna cheese orange and champagne li iktar tard kif il-lestu nistgħu nkomplu nikluh waqt li nkunu qegħdin nitkellmu. Frank, il-kumplament tal-festit tajba, ovvjament minn ftit ta' ġenet oħra niċċelebraw lejlit l-ewwel tas-sena. Riżoluzzjonijiet tagħmel normalment. Ma tantx nagħmel, ma s-sena dieħla. Pal da żmien sena, suppost nispiċċa bil-pensjoni. U mela. U naraw kif se nibdew ingawdu daqsxejn iktar il-ħajja. Ħajkollok iktar ħin f'idejk żgur u żgur li ħatqatta ħafna iktar ħin man-nepotiet, hux vera. Għandek ma mintqatta l-ħin. U jak taqta. Grazzi ħafna Frank u l-kumplament tal-festi tajba. Lilkom it-telespettatur qabel ma nħallikom infakkarkom malajr sabiex tagħmlu like il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonniċi kuljum inħeġġixkom sabiex tipparteċipaw fil-kompetizzjonijiet li konna għaddejjin. Illum huwa l-aħħar ċans tagħkom sabiex tipparteċipaw fil-kompetizzjoni miġjuba lilna grazzi għal DeLonghi fejn tistgħu terbħu coffee machine DeLonghi. Sabiex tipparteċipaw ibatulna ritratt ta' xi ħadd li jgħix fid-dar tagħkom jew inkella ta' xi ħabib tagħkom jew xi ħabiba tagħkom waqt li jkunu riqdin. Ovvjament tridu tissorprendhom u ma tridux tgħidulhom li qed tibatulna dan ir-ritratt. Tibatulna fid-dettalji fejn ħadtu dan ir-ritratt, irċevejna ritratti anke ta' telespettaturi li kienu qegħdin riqdin f'restaurants differenti. Ġifieri tistgħu tibatulna hemm ritratt forsi tal-ħbib tagħkom jew tal-maħbumin tagħkom anke jekk imorru għajnejhom bihom waqt li tkunu edin f'xi restaurant. Fidejkom sabiex tipparteċipaw grazzi għal DeLonghi u grazzi għal Ultimate. Grazzi għalikom tal-li kontu miegħi l-lejla, grazzi lil Marks & Spencer u l-Aldo li jieħdu paċenzja ħafna bija ta' kuljum sabiex il-libsuni. Jien niltaqa' magħkom għada għall-aħħar appuntament ta' prime time ta' din il-ġimgħa. Għada ser ikolli miegħi lil Dorin Galja flimkien ma' tliet nepotijiet tagħha Martina, Michela u Kira. Niltaqa' ma' Dorin għada u niltaqa' magħkom għada fl-erba' u kwarta war nofsinhar għall-edizzjoni ta' prime time preview. Saħħa.